Fawezna ġem miet fi triqtu lejn l-isptar wara li tilef ħafna dem kaġun ta' daqqa ta' sikkina li qala f'qalbu. Dan ħareġ mill-qorti kif it-tlieta saret it-tieni seduta tal-kumparazzjoni fil-konfront ta' Maher Al-Ġazem, is-Sirjan ta' 24 sena li jinsab mixli bil-qtil ta' Sirjan ieħor Fawezna ġem illi kellu 25 sena. Id-delitt seħħ fis-7 ta' Mejju li għadda wara li inqalet kommozzjoni bejn żewġ gruppi Sirjani f'Għawdex bil-vittma jinqatel f'appartament b'daqqa ta' sikkina f'qalbu. Meta kien qed jixhed quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek, is-Surġent Josef Gawċi qal li meta mar fil-post ra ħafna dem fl-appartament fil-garax dejn l-appartament u anke barra d-dar. Tenna li l-vittma ittieħed l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex f'karozza BMW u mitfija qabel ma wasal. Huwa kompla jgħid li meta kellem lil wieħed miż-żewġ irġiel li kienu fid-dar qallu li meta daħlu l-irġiel fuqhom wieħed minnhom qal li jrid jiskarna lill-akkużat. L-akkużat sa dan it-tant qallu li beda jxejjer mus biex jiddefendi lilu nnifsu u semma kif kaxkruh fil-garax taħdejn l-appartament. L-Ispettur Wayne Camilleri mill-Iskwadra tal-Omiċidi kien l-ewwel xhud fil-qorti ta' Għawdex huwa qal li meta interroga lill-akkużat dan għaraf biss li l-vittma mill-grupp ta' irġiel legatament daħlu jħebbu għalih u għal sħabu. L-Ispettur Camilleri qal li barra l-appartament instabu biċċiet ta' ħadid u injam li x'aktarx intużaw fil-ġlieda. Ix-xhud semma kif marru f'ħanut tax-xorb viċin l-appartament u kellmu impjegata tal-bar fejn ikkonfermat li kienet hi li rrappurtat lill-pulizija. Hija qaltilhom li rat kommozzjoni kbira u madwar 8 persuni barmi f'idejhom bħal pajpijiet tal-ħadid. L-Ispettur qal li mar l-isptar biex ikellem lill-akkużat li min-naħa tiegħu qallu li meta kien fl-appartament xi ħadd ħabbat mal-bieb u x'kien wieħed minn sħabu fetaħ daħlu madwar 6 min-nies li bdew isawtuh. Kien hawn illi juża flick knife biex jiddefendi lilu nnifsu mill-attakk. Iżda insista li ma jafx lil min laqat. Kull ma jaf huwa li dan ir-raġel kien libes flokk abjad. Ix-xhud semma wkoll li l-akkużat kellu ġrieħi fidu u rasu u l-waqt l-interrogazzjoni dermu ġuħ ħafna.